Evitaw il-preġudizzji partiġjani u razzisti, dan huwa il-velenu li jħassar kull servizz ċiviku lejn ir-Repubblika. Sostna dan l-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna fl-omelija tal-Qudiesa Pontifikali f'Jum l-Armata illi kienet iċċelebrata fil-Konkatedral ta' San Ġwan feluq il-50 sena mit-twaqqif tal-Forzi Armati ta' Malta. Monsinjur Scicluna qal illi kollox għandu jkun infassal fuq l-imħabba u l-ubbidjenza tas-soldati hija wkoll ta' mħabba lejn il-pajjiż u ċ-ċittadin. L-Arċisqof sostna li l-imħabba vera ma tħares lejn uxuħ iżda rispett lejn id-doveri ta' pajjiżna. Fil-waqt li qabbel is-soldati ma' anġli kustodji tas-sigurtà u l-protezzjoni tal-poplu huwa irringrazzjahom tal-li huma l-ewwel nies li jxammru l-kmiem u jagħmlu dak kollu meħtieġ biex jgħinu. Madankollu insista illi fil-waqt li s-sinsla tal-korpi dixxiplinati huma il-lealtà u l-ubbidjenza, il-poplu għandu bżonn garanzija li kull ordni li tittieħed ġejja mit-tajjeb u mhux mill-ħażin. Il-kap tal-Knisja f'Malta appella biex il-membri tal-Armata ikomplu jkunu xhieda tal-valuri fundamentali li fuqhom hija mibnija r-Repubblika ta' Malta u li jaqduhom mingħajr ma jħarsu lejn uċuħ iżda lejn il-kuxjenza. 50 sen ilu, propju fl-1970, il-Gżejjer Maltin kellhom l-ewwel armata magħrufa bħala il-Malta Land Force wara il-kisba tal-indipendenza mir-Renju Unit. Fis-snin ta' wara, ir-Royal Malta Artillery ġiet separata mill-Armata Brittanika wara 170 sena. Dan fil-waqt li 4 snin wara ġie ffurmat il-First Regiment AFM.